Il-poplu Tork għaddej minn agonija kbira. Kull sija qed inkunu ansjużi nistennew li jkun hemm aħbarijiet tajbin, għalkemm issa il-ħin huwa kontra tagħna. Eks qarret magħna Seda Boz, żagħżugħa li toqgħod fil-belt kapitali Ankara, li spjegat Maret News kif kienet l-esperjenza tagħhom f'dawn l-aħħar jumejn. Everyone is doing their best and a government focus. But even though we are far from the affected area, we feel that agony in our hearts. So we are united them with our praise and with our wishes and waiting for good news. Seda tistqar li jafsa ta' qalb għalihom jaraw dawk in-nies kollha jorqdu barra f'kesħa kbira minħabba li spiċċaw bla saqa fuq rashom. It's really difficult, really difficult, because when they call for these needs, we are ashamed of our houses, our beds, our food, because we are at home and we are in a warm house, but they are not, they are outside. So we feel we can sympathize with them. Ma dal-istazzjon din iż-żagħżugħa sostni li f'disgrazzi bħal dawn l-umanità taqqat id-dinja kollha flimkien. A lot of European countries, a lot of Muslim countries helped and flocked to aid us. So it's really unforgettable. Turkish nation won't never forget this. Humanity really unites. So this is really good sign for our future. Intant f'messaġġ mit-Turkija l-uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili Kevin Paċ qal li aktar ma jgħaddi l-ħin aktar qed tonqos it-tama li n-nies jinħarġu ħajjin minn taħt it-tifrik. Dan hekk kif il-kundizzjonijiet tat-temp huma diffiċli ferm b'temperaturi kisħin taħt iż-żero. Teżisti ħafna language barrier li mhux kulħadd jista' jitkellimna u jikkomunika magħna bl-Ingliż. Fil-fatt nista' ngħidilkom li għandna anki interpretu li qed ikun jgħid magħna 24/7. Aħna bħala CPD qegħdin naħdmu 24/7 il-ħin kollu b'shift ongoing immenjati 24 siegħa. Is-sitwazzjoni tat-temp bħalma tistgħu taraw mal-art ma tantx tagħmilha favorevoli laqqas u biex tieħdu daqsxejn idea anke tal-affarijiet kemm huma devastanti tistgħu taraw din il-binja li hija fuq in-naħa tal-levejn tiegħi. Din hija eżatt bħall-binja li hawn warajja. Imma din il-binja hija mġarfa. Paċ li flimkien ma' numru ta' ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili jinsabu fil-belt ta' Malatja stqar li s'issa l-persuni kollha li ħarġu minn taħt it-tifrik sfortunatament kienu mejta. Però il-ħidma tagħhom se tibqa' għaddejja sabiex jgħinu lil dan il-poplu u jagħmlu ġieħ lil pajjiżna. Bħalma qegħdin taraw warajja, in-nies tagħna bħalissa qegħdin jintraċċaw il-ħsejjes biex jaraw jekk ikun hemm forsi xi persuna li forsi jista' jkun għadha ħajja taħt it-tifrik. Għalkemm nistqar li iktar ma tgħaddi l-ħin aħna hawnhekk madwar 48 siegħa issa iċ-chances li nsibu iżjed persuni ħajjin taħt it-tifrik it-tama dejjem qiegħda tonqos iżjed. Tajjeb li nagħtu anki update ukoll sissa rkuprajna 4 min-nies li kienu mingħajr ħajja sfortunatament. Il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili waslu t-Turkija t-tlieta fejn hemmhekk ingħaqdu ma' timijiet minn pajjiżi oħra Ewropej sabiex jagħtu l-assistenza tagħhom fil-ħidma ta' tfittxija u salvataġġ. Intant il-Protezzjoni Ċivili qed tkompli tilqa' aktar provvisti fl-istazzjonijiet tat-tifi tan-nar f'Ħalfar kif ukoll fix-Xewkija Għawdex sabiex imbagħad dawn jintbagħtu lejn it-Turkija u s-Sirja.